Fl-aħħar 24 siegħa f'pajjiżna mietu 3 persuni oħra kaġuni tal-COVID-19 bl-ammont ta' mwiet issa tara 644. Bejn inħattu tnejn instabu 530 każ ġdid bil-każijiet attivi issa telgħu għal 7440 fil-waqt li fl-aħħar sigħat fiqu 252 persuna bħalissa fl-Isptar Mater Dei 130 pazjent jirċievu l-kura l-COVID-19. Intant il-Ministru tas-Saħħa ħabbar li se jkun hemm tnaqqis fir-restrizzjonijiet u li issa se jkunu permissibbli li jintużaw self-testing kits. Apparti dan se jiġi offrut b'mod volontarju it-tieni booster għal persuni vulnerabbli u residenti fi djar tal-anzjani. Il-Partit Nazzjonalista minnaħa tiegħu laqa l-aħbar li se jkomplu jonqsu restrizzjonijiet marbuta mal-pandemija tal-COVID-19. Regola li ma tistax tkun aktar minn 6 persuni f'daqqa barra mhux se tibqa' u lin-nies li mhumiex imlaqma kompletament se jkunu jistgħu jiġu Malta iżda jrid ikollhom test negattiv ta' mhux aktar minn 72 siegħa anke dawk li ġejjin mill-pajjiżi taż-żona il-ħamra.